Wara l-analiżi li saret mill-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista kiteb uffiċjalment lill-Kummissjoni Elettorali biex jinforma li skont l-istess data ippubblikata mill-Kummissjoni Elettorali stess l-ammont ta' nies li vvotaw sas-satejn ta' wara nofsinhar ilaħħaq l-44.8%. L-ammont ta' 143,628 elettur li votaw mit-total ta' 355,075 u biss għal dawk l-elettori li votaw illum u għalhekk magħhom għandhom jingħaddu il-15,289 li votaw fil-jiem ta' qabel biex jirriflettu t-turnout minn dawk kollha li huma reġistrati bħala elettori. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista innota li t-turnout uffiċjali ippubblikat mill-Kummissjoni Elettorali u żbaljat u għandu jiġi korreġut immedjatament biex jirrifletti l-perċentwali reali ta' turnout ta' 44.8% tal-votanti kollha rreġistrati. Korrezzjoni li għandha tirrifletti l-istampa reali.